sezzjoni dedikata lill-klib. U ovvjament ikollna breeds differenti fil-programm tagħna u dejjem nitgħallmu dwar dawn il-breeds partikolari li ovvjament ivarjaw minn wieħed minn waħda għall-oħra. Mejjin inqal din is-sezzjoni lil dan ix-Sciberras li dejjem jogħġbu jkun magħna minn breeds differenti kif ukoll Leeandra mifsud Mizzi li tkun magħna wkoll f'kull programm bl-aħbarijiet dwar l-annimali. Però llum għandna il-kelba ta' Leeandra u xek. U grazzi ħafna wkoll għaw ir-raġel tiegħek ukoll Dennis mifsud grazzi li jogħġbok tkun magħna f'din is-sezzjoni u llum għandna din il-breed verament partikolari, verament sabiħa u meraviljuża. Mela nħalli f'idejk Dennis ħalli tagħmel introduzzjoni dwar din il-breed li hija l-Australian Shepherd. Nsellimlek ġewwen lilek u anke lit-telespetturi tagħna li jkunu qegħdin jistennew speċjalment din il-party. Eżattament, dawk kollha li jħobbu l-klieb jkunu qegħdin jistennewha, ovvjament. Llum għandna l-Australian Shepherd. Xi ħaġa mhix komuni ħafna li l-biċċa kbira meta jkollok l-isem tal-kelb, ġifieri l-breed name, tkun dejjem semmija jew għall-bniedem li tkun ħoloq din il-breed jew inkella għall-country jew inkella għall-post minn fejn ikun ġej minn dak il-pajjiż. L-Australian Shepherd għarraq bik. L-isem tiegħu ma jiġix ma mhux ġej mill-Awstralja ġifieri, evidenza li ġejjin minn ħadd ta' Spanja li kienu sejrin qegħdin jaqsmu marru lejn l-Awstralja u mbagħad baqgħu sejrin lejn il-West tal-Amerika. Però ħadmu ħafna fuqha din il-breed ġal l-Amerika ġal l-West tal-Amerika. Hija breed pjuttost hija ġdida, però ġifieri meta telqu minnaħa ta' Spanja kienu fl-1800s fejn kienu qegħdin ibaħru dak iż-żminijiet biex jiskopru d-dinja u xek. Mala bħala breed kif qegħdin narawha hija size ta' medium size, huwa kelb robust ma' kelb huwa aġli b'saħħtu u jiġri ħafna. Kelb intelligenti kif qegħdin taraw, ġifieri dejjem attenti għal sidhom huma għandhom bound kbira ma' sid. U dawn jidħlu taħt il-xedulu tax-shepherds, ġifieri jieħdu ħsieb kemm kettle però u anke n-naġ u affarijiet hekk. Bħala grupp jaqgħu taħt mal-FCI jiġu group 1 u mal-Ingilterra jiġu mal-pastoral. Bħala nħarsu leħ. Il-kelb li żied famuż bħala kulur huwa l-merl. Issa jista' jkollok il-blu merl jew inkella l-kannella, ġifieri hawn min jgħidu liver, hawn min jgħidu brown. Jista' jkun anke iswed, jista' jkun anke kannella sħiħ, però li żied li nsibu jew bi-color jew tri-color jew inkella l-merl. Bħala meta nħarsu leħ għandek ir-ras, ġifieri kemm għandek l-iskall tkun il-biċċa kbira l-mażil. Il-widnejn ikunu għannaħa ta' fuq tal-iskall, jistgħu jkunu jagħtu l-qudiem, però jekk ikun alert jista' jiġu anke daqsxejn moqrusin. L-għajnejn ikunu ovali, però l-kulur ivarjaw, ġifieri jista' jkollok kulur hekk u kulur hekk, jista' jkollok anke l-għajn hija tista' tkun marbil jew kellha nofsek u nofsek li dik hija m'għandix x'jaqsam bħala standard ġifieri. Bħalma qed naraw il-coat huwa ta' medium length, ikun straight jew kellha daqsxejn ikkerjat mhux ħafna, u jkollok coat qasir fuq in-naħa tal-wiċċ, speċjalment fuq il-mażil, għandek in-naħa tal-qudiem tal-idejn u in-naħa ta' wara mill-ħoks l-isfel. Bħala demb ivarjaw ukoll jista' jkunu bobtail bħalma qed naraw din il-kelba, ġifieri jkollha qasir ħafna jew kellu jinħeba taħt il-coat jew kellha jkun normali twil. Ġifieri jista' jkollok hekk jew hekk. Ta' min semmi li meta kemm għandek dal-varjazzjoni ta' kuluri, però meta tiġi biex tamar ma tistax tamar tnejn tal-istess kulur. Jiġifieri l-merl ma tistax tamru ma' merl. Issa tidħol daqs jiżed fid-dettal anke Leeandra għax ikollok ammont kbir li jista' jkollok wan wieħed minn kull erba li jkun def u blind. Jiġifieri importanti ħafna li apparti li naraw kemm jiena u kemm Leeandra nqogħdu attenti qabel nibridjaw nagħmluhom DNA test ba' juvenile cataracts. Elbow u hip displays għalkemm dawn saħħithom ħafna mill-hip ġifieri jagħtu anke minn wara meta jkunu qegħdin ma' l-annimali. Importanti li nagħmlu dawn it-testijiet qabel nagħmlu breeding x'aħna meta rridu nibridjaw hija mhux għal xi ħaġa tal-gost ma biex noħolqu xi ħaġa iżjed tajba milli għandna. Ovvjament. Kif għedna huwa kelb intelligenti ħafna u ma magħrufin li jaqbżu ħafna li ġifieri minn stand kapaċ jaqbeż over 1 meter, ġifieri jaqbeż 4 feet. At one go. Ġifieri meta qegħdin naraw huma tajbin ħafna l-agility u jmorru ħafna għall-frisbee, ġifieri ma li twaddab il-frisbee dawn ħajmorru jaqbżu għaliha u l-catch tagħhom hija tajba ħafna. Kif qegħdin ngħidu jaddattaw f'ambjent
kem sħun u kanka kisa, ġifiri jaddattaw ħafna. L-importanti li kollok il-ventilation tajba. Xaħġa li għetin ħarsu għetin nduna l-qbist ija l-imniħer. Ġifiri meta jkollok kelb ħamran jista' jkollok l-imniħer u għal-liver, pero meta jkun is-swed ikun iżjed blek. Pero fuq kif qegħdin naraw din il-kelba li jatraj kalerjum kalla jdilha merl, jista' jkollok anke dak il-butterfly nose, jkollok daqsxejn pink fuq il-ġannostris tagħha. Interessanti, u verament drat donna unek fl-studio. Ejwa, tħob titkellem ħafna u ġek. Ekku, gusta. Leeandra. U marazza li trid iżommhom okkupat il-ħin kollu. Ġri, mhux biżejjed li tihom eżerċizzju ta' kuljum biss. Trid iżommhom attivi anke mentalment. Jekk qed innota, Evril il-ħin kollu moħħha f'Dennis qed tistenna l-kumand li jmiss. Trid jinnaf, trid ittieħ il-po', trid tinqeleb għax ovvjament jagħmlu ħafna triks bejniethom huma. Nħu spunt daqsxejn żgħir mill-bedajajt Dennis qabel rigward il-matings. Fil-fatt, kif bedajt sejb Dennis, importanti li ma jitamrux merl u merl. Ċri solid u solid jistaw jitamru, pero żewġ merl s-filmki ma jistawx jitamru. Bazzikament li jiġri li tintaqal merl ġin darbtej u jkollok problemi fej kollok ħafna abjad fuq il-witch u il-kelb jista' jkun kemm għami u kemm trux. Ġifieri dan li jkun jisma' u laqas jara xejn, ġifieri mhix waħda jew l-oħra. Assolutament, ġiġi la jarru li hija fl-opinjoni tiegħi hija moħrija. U ġifieri mhux qed ngħidu ħajkollok wieħed u ġifieri kull ġeru fil-liter għandu one out of four chance li jitwieletek. Se intendi tista' tkun lucky u ma jkollok xejn. Tista' tkun very very tagħhom, from spring tagħhom doħra. Tista' tkun very unlucky u jkollok il-ġiri kollha hekk. U mbagħad x'se tagħmel. Jiġifieri allura biex nevitaw taqbad u ma tibridjax mill-ewwel il-mer tu mer. Eżattament. Għalfejn din il-breed? Għalfejn din il-breed, mistoqsija interessanti ħafna. Mela, l-ewwel darba li rajtajni kien fit 2006 din ir-razza. U dak iż-żmien ma kellix fejn inżomm razza li għandha bżonn daqshekk enerġija u ħuġ, eċetera. U bqajt insegwija. Eventwalment, qabel 2006, skużani. Però eventualment speċi kelli postija fittix tir-razza sew rajt minn xi xibat u miex ma jibatux, għamt homework sew dex dejt liha kienet ir-razza lija. Għandna lifestyle active mhux ħażin fix-xitwa nimxu ħafna ħna. Allura ovvjament kienet. U dak qed naraw għażejra. Ekku, dik l-ewwel ritratt l-għandna Tevril, Evril bridi għajnija aħna. Fil-fatt hawnhekk kellha one day l-ewwel ritratt. Hawnhekk bdiet tikber ftit, kellha xi 15. Labu bil-Magic 8-Ball. Xeħlu, verament. Kienet ħelu għafna. Mux għax maddi xista, ta' ġifiri. Ma ta' kun użar xaħġa speċjali. Eżattament, ta' rawnek xeħlu. Għanda naħseb, ħattu l-retratti mux ħazin bil-dina. Għawnek xeħt naraw? Kif beda jajt Dennis, fil-fattu ma' razza eġajl ħafna, propju għet jaqbez il-bahar, hobbu jomu ħafna. Evrilla, fil-fatt. Tajp, hobbu jowmu ħafna, ġifri attivi ħafna u koll. Attivi ħafna. Fil-fatt, jekk kien twettax biżejjed training, waqt li tkun qeddar taraħ jibdaj jqum, jagħmel ġirja u jaġi jiġu lura. Biex jaħli dik l-enerġija jagħmla ftit drabis u mbagħad taraħ jaġa jistrih waħdu. Konna qegħdin ngħidu li bħala brida għandha daqsxejn ġdida. Fil-fatt ma' l-FCI ġifieri li aħna nixxewjaw magħha u Malta, però hija rikonoxxuta mad-dinja kollha, ġiet rikonoxxuta din il-breed fit 2007. U fl-Amerika ġiet rikonoxxuta ta' wkoll fin-1991 fejn hemmhekk inħolaq l-istandard tagħha. Tal-Ingilterra m'iniex ċert meta hi, però ġifieri fl-early 2000 mhuwiex ċerti biex ngħidu ġiet rikonoxxuta. Għalkemm ġifieri huma mill-1800s imma bħala breed standard ħareġ fin-91. Però ħadmu ħafna fuqha f'din il-breed bejn il-1940 u 1970 ġa l-Western. Ġa l-Amerika biex ħarġu eżatt din il-breed u għandna din il-breed standard u l-lum il-ġurnata qegħdin jippruvaw joħolqu insomma small version tagħha li tiġi 1/4. Hawnhekk qed naraw ukoll best junior in group. Tajjeb, forsi Dennis jgħidilna ftit dwar dan ir-ritratt li qed naraw hawnhekk. Ġar eżattament hawnhekk. Dak kien l-ewwel show li daħħalniha din is-sena. Il-place jgħat ġifiri best junior group. Tajjeb, proċ, ġifiri mill-ewel qed tippromett ħafna din il-kelba. Dan huwa hawnhekk xi qed naraw. Show oħra li saret ftit ilu mill-Mota Kennel Club wkoll. U ħadet reserve in group ġifiri marru tajjeb u xek ħafna. Eżatt, tajjeb ħafna, prosit.
Oh, wow, nekket nara u kor it-rat vera me t-grazzjuk su koll. Hello. Jom daqsak maħni xnek simmer it-rat. Vera, vera. Samenjak li anka għaw films b'dawn il-Bridi ġviri Famous Five li ħarġ fi 2012, film sabiħ ħafna, u The Greatest Cow Dog in the New West tal-Amerika. U koll. Ġifiri għawanka fil-mis, għammizjet ma ħadda un-itnej. Tajjeb ħafna. Laħar ħagġa għabellal u rigward, nsaqsik rigward il-pala training, ġifiri matul il-ġurnata, kem t-rikjedi si għad biex nejduwek u koll il-grooming, għax speċi għanda dak il-fer, naħseb jirikjedi il-grooming u koll importanti u xek. Ekku, fil-fat pala exercise għandhom bżon madwar sija kull-jum. Tajjeb, aha. Ġifiri tnejdu toħroġom, mixja, jiġru, whatever, pero għandhom bżon tal-inqas sija kull-jum. Ta' grooming mhuwiex daqshekk demanding il-coat daqshekk taħseb fil-fatt huwa weather resistant coat li bażikament da jekk il-kelba ċabset bit-tajn ħafna drabi kif jinxef tista' tibbraxxjah u jaqa' waħdu. It-tajn ġiri iwaqgħu darbtejn fis-sena. Però kif qed ngħid meta jwaqgħu ovvjament se jwaqgħu ħajwaqgħu ħafna, ovvjament jwaqgħu l-undercoat ġeneralment qabel is-sajf fejn tħallu nisa aktar tkun tagħmel iktar għandha x'taqsam mas-cycle tagħhom mas-seasons tagħhom. Ħala xi ħaġa oħra nista' nsemmi biex ħarġa' nidħol f'kuqhom sej. Bħala average tal-iter ikunu 3 to 10, ġifieri l-average huwa 7, u bħala lifespan għamlu anka ġifieri test ġa l-Amerika fuq 200 kelb u ħadwa over 13 years, però meta ħadwa fuq l-Ingilterra però kien l-sample fuq 20 dogs jew 24 dogs biex inkun eżatt u ġabuh fuq 9. Però meta jar jiċċekjaw ġifieri tal-Amerika kien iżjed accurate li l-biċċa kbira jgħixu around 13 years. Ġifieri kelb saħħtu jgħix. Kelb saħħtu jgħix ħajja tajba mhux ħażin. Eżattament. Tirrigrazzjakom, grazzi għallu kontu magħna u verament kelba verament grazzjuża u grazzi tal-li informajtu lit-telespettaturi tagħna tajtu aktar informazzjoni dwar din il-breed. Tajjeb, l-Australian Shepherd. Grazzi Leeandra, grazzi Dennis u grazzi l-Dennis. Xilum kena two Dennises, zew Dennis. Grazzi ħafna, eżad, double D. Grazzi ħafna u nejem niskopru aktar dwar breeds differenti f'sezzjoni oħra fil-program tagħna li jmiss. Grazzi li kontu magħna.